Is-Sibt 20 ta' Marzu 2021. Jum ieħor xokkanti għal pajjiżna hekk kif bosta kienu dawk li għal sigħat sħaħ segwew dak li kien qed jiġri b'rabta mal-arresti ta' numru ta' persuni li tressqu l-Qorti tard filgħaxija. Fost dawk arrestati kien hemm Brian Tonna u Karl Cini ta' Nexia BT u Keith Schembri, l-eks Chief of Staff f'Kastilja. Minn dakinhar mill-qrati ħarġu ħafna dettalji u ġodda oħrajn li konna diġà smajnihom. Reġa' semma suppost loan li Keith Schembri ta' lil Brian Tonna, għalkemm issa nafu li minkejja li Tonna kien iżomm kont ta' kollox anke ta' affarijiet żgħar ħafna, dettalji dwar dan il-loan mingħand Keith Schembri ma kien żamm xejn. Dwar l-iskandlu li jinvolvi l-eks Chief of Staff ma' Adrian Hillman żvelati dettalji xokkanti, manuvri ta' ħasil ta' flus, tixħim, konsulenzi qarrieqa, korruzzjoni u falsifikazzjoni, b'allegazzjoni serja li seħħet operazzjoni professjonali ta' ħasil ta' flus. Kollox qed jindika li kien hemm profit ta' kważi $6 miljun Amerikan li tqasmu bejn Keith Schembri u terzi persuni b'rabta mad-deal tal-magni tat-Times. Żvelati wkoll dettalji dwar email li ħarġet mill-kumpanija Casco mibgħuta lil Brian Tonna li kienet tgħid li Keith Schembri kellu jibqa' jitħallas paga mill-kumpanija billi nħarġu ċekkijiet f'isem Mr. Keith Silvio Schembri biex dan imbagħad jgħaddihom lill-ibnu stess. Fatt xokkanti wara ieħor li jkompli jikxef il-kobor tar-reati kriminali li Schembri allegatament kien involut fihom. Din il-ġimgħa wkoll ġie żvelat li minn barra t-tieni talba l-maħfra ta' Vince Muscat il-Koħħu biex jikxef isem Ministru preżenti involut f'reati kriminali, fatt li xedt dwaru taħt ġurament fil-qorti, issa l-kabinett għandu fuq ħoġru wkoll żewġ talbiet oħrajn, dawk tal-Aħwa de Giorgio, li ddikjaraw fost l-oħrajn li lesti jikxfu l-ismijiet ta' ex-ministru u ministru attwali li dwarhom għamlu allegazzjonijiet serji ħafna. Net News staqsal il-Ministru Silvio Schembri jekk iħossx li għandu jagħmel apoloġija ta' kemm il-darba ddefenda lill-eks Chief of Staff Kastilja, kif ukoll jekk iħossux komdu bl-allegazzjonijiet li wieħed minn sħabu fil-kabinett kien involut f'reati kriminali. Iżda dwar il-ħafna drabi li ħareġ u għal Keith Schembri, il-Ministru ma wieġeb xejn, wis anqas skuża ruħu. U dwar l-allegazzjonijiet dwar Ministru involut f'reati u qal li ma jistax ikun li kulħadd jitfattajn imbagħad ma jgħidx għal min qed jirreferi. Qed tikkwota x'qed jgħidu allegat tliet kriminali. U naħseb jien f'dal pajjiż iridu nkunu responsabbli li jekk inti titfa' xi ħaġa trid tissostniha. Ma nistgħux inkunu nitfaw il-ħin kollu t-tajn u ma nsostnuhomx. Jiena ġara darba li dil-persuna ħatuqgħod iddur mal-lewża u toqgħod tgħid qed tismek u qed tisma' tagħmel mhux tisma' tagħmel, jekk għandek il-fatti oħroġhom pija oqgħod kwiet. Sallum il-Prim Ministru Robert Abela għadu ma ħax passi dwar dan kollu u jidher li sa issa il-Kabinett għadu ma ddiskutix it-talbiet il-ġodda l-maħfrit. Fl-istess ħin, Keith Schembri għadu miżmum arrestat fil-ħabs ta' Kordin u deċiżjoni dwar talba għal libertà proviżorja mistennija tittieħed nhar it-tnejn.